Wara bosta snin li matulhom koppji Maltin sabuha diffiċli biex jaddottaw tfal minn barra, is-sena li għaddiet kienu 44 tifel u tifla minn barra minn xtutna li bdew jitrabbew minn koppji Maltin u Għawċin. Dan wara ħidma intensiva li saret biex bdew l-adozzjonijiet ta' tfal mill-Indja u l-Portugall. ċifri li kiseb One News juru li matul is-sena li għaddiet saru 44 adozzjoni, jiġifieri 6 mill-Islovakkja, 11 mill-Portugall u 27 mill-Indja. Dan wassal għal żieda sostanzjali fl-adozzjonijiet fuq is-snin ta' qabel li ma kinux aktar minn 20 f'sena. Fil-fatt, fl-2012 kien hemm 17 l-adozzjoni minn barra minn xtutna biex fl-2016 dawn kienu 6 biss. Ma dawn, fix-xhur li ġejjin tista' tinfetaħ oħra l-adozzjonijiet mill-Bulgarija wara pass il quddiem bejn l-awtoritajiet taż-żewġ pajjiżi fi żjara ta' delegazzjoni Maltija mmexxija mill-President ta' Malta. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega kif bosta koppji jħarsu lejn adozzjonijiet minn barra minn xtutna, anke għaliex adozzjonijiet minn pajjiżna stess ħafna drabi ikunu diffiċli. Bil-pass il-qoddim li għamilna bil-Bulgarija, issa huwa mistenni li mix-xhur li ġejjin jibdew anke jiġu tfal mill-Bulgarija, jkun hemm biex ngħidlek xelta oħra għal dawk il-familji li jixtiequ li jadottaw. Ta' min ifakkar ukoll li fl-aħħar budget kien hemm miżura preċiżament intiża biex tgħin lil dawk il-koppji li jixtiequ jaddottaw tfal. Miżura li tfisser sa 10,000 euro għal dawk il-koppji li jaddottaw. Fuq kollox però, il-Ministru fakkar li d-dinja parti minn ħidma holistika min-naħa tal-Gvern Malti. Ma rridux ninsew ma f'da kollu li kull ma qed nagħmlu u qed nagħmlu ħafna affarijiet oħra fosthom qed naraw kif inaġġornaw il-liġijiet tagħna kif intejbu s-servizzi. Hawnhekk fejn jidħol il-kura tat-tfal naħseb li rridu niftakru dejjem u li jibqa' dejjem jiġi l-ewwel huwa li l-interess tat-tfal għandu jkun first and foremost.